Il-kalma kull jum ħatar, plural, ħtar, ħtura. Meta naraw lil xi ħadd twil, xi kultant tisma' min jgħidlek araħ kemm hu twil isu ħatar. Inkella meta jkun hemm xi tfajjel tkunilek ma tara li titaqa' miegħu wara tul ta' żmien u tiskanta kemm ikun kiber tgħid Alla jbierek sar daqs ħatar. Il-kelma ħatar propjament irreferi għal bastun twil li kien ikollu r-raj jew il-bidwi biex jgħinhom fil-mixi tagħhom fit-tul. Nsibu wkoll din il-kelma nislet id-diminuttiv nom li juri ċokon u kien ikun hemm min iġor ħtajjar jew ħtajtar bastun żgħir ta' żewġ bied biex ikun jista' jidderiġ il-ħmara jew iż-żiemel. Il-ħatar ta' San Giuseppe huwa l-isem ta' pjanta li nsibuha wkoll bħala l-bastun ta' San Giuseppe. Il-kelma ħatar ġejja mill-Arbi u tfisser fera ħoxna. Kelma kuljum ħatar. Miġġublilek minn APS Bank.